Kif kien ikkonfermat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u l-Eurostat, in-numru ta' persuni qiegħda f'pajjiżna niżel għal livelli storiċi. Livelli li jirriflettu tkabbir ekonomiku bla preċedent li pajjiżna tirreġistra fil-waqt li bil-fatti iħabbata ma' dawk l-aqwa fl-Ewropa. Waqt żjara lil World Aviation Group f'ħalluq għall-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo, refera ċifri ppubblikati l-ħamis fejn urew l-iktar rata ta' qatt baxxa fl-aħħar 20 sena. Fisser kif dawn kienu frott il-miżuri li l-Gvern wettaq sa issa. Ewlenin fosthom is-servizz ta' childcare b'xejn li kontribwixxa għal żieda sostanzjali fin-numru ta' nisa li bdew jaħdmu. Riżultati mill-aqwa sarfu wkoll mill-garanzija żgħażagħ li permezz tagħha ħadd ma jitħalla jaqa' lura. Fil-fatt, il-livell tal-qatt fost iż-żgħażagħ Maltin illum huwa fost l-anqas fl-Unjoni Ewropea. Miżuri oħra li xprunaw ix-xogħol fl-aħħar xhur kienu dik tal-in-work benefit fejn persuni fuq il-benefiċċji soċjali setgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol mingħajr ma jitilfu sosten finanzjarju u inċentivi simili biex persuni b'diżabilità jsibu impjieg. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għat-Taħriġ u x-Xogħol Clyde Caruana għal xhur li ġejjin mistennija jwasslu aktar titjib biex pajjiżna verament jitla fil-quċċata tal-Unjoni Ewropea. Minna qed naraw li l-qatt żgur mhux forsi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkompli jinżel għal livelli li qatt ma rajnihom qabel. Ġifieri ser nistennew li żgur mhux forsi il-qatt ser ikun qed jinżel mhux daqstant il-bogħod taħt il-5,000 ruħ ukoll.